Il-ġimgħa filgħaxija madwar 30,000 persuna attendew għal ftuħ tal-festival mistenni minn bosta Summer Days fil-Park Nazzjonali f'Taqari. L-ewwel jum tal-avveniment intemm suċċess wara prestazzjonijiet mill-isbaħ bis-sem ta' artisti ta' fama mondjali fosthom Mabel, Centrilsi u Sebastian Ingrosso u Steve Angello. Dan l-avveniment infetaħ mill-preżentaturi ta' BBC Radio 1 Dance Jeremiah Azemaya u Charlie Heads. L-edizzjoni ta' din is-sena komplet tissaħħaħ l-impenn internazzjonali ta' Summer Days b'72% tal-persuni li attendew dan il-festival kienu minn barra l-pajjiż. Ġiet irreġistrata parteċipazzjoni qawwija mir-Renju Unit, l-Italja, Franza, l-Ġermanja, l-Polonja, Spanja, t-Turkija, l-Olanda u l-Istati Uniti. Is-suċċess kontinwu tal-festival huwa r-riżultat ta' kollaborazzjonijiet b'saħħithom ma' msieħba internazzjonali, inklużi l-BBC u Creamfields, li jkomplu jpoġġu lil Malta bħala destinazzjoni ewlenija għall-avvenimenti mużikali bħal Summer Days. It-tieni ġurnata ta' dan il-festival se ssir fi-17 ta' Awwissu fil-Park Nazzjonali ta' Taqari u se jinkludi l-isfera Basta, Bob Sinclair, Clara, Kid Yugi, Albertino u Vida Loca.